Il-Malta Premier League mhijiex xi ħaġa ġdida, qabel kien hemm il-Premier Clubs Standing Committee. Qatt ma kienet xi ħaġa formalizzata għall-aħħar kien qisu kumitat li jiltaqa' xi kultant. L-innovazzjoni li hemm fil-Malta Premier League hija li llum il-ġurnata aħna assoċjazzjoni rreġistrata formalment illi il-membri qegħdin jaqblu għal l-għanijiet huwa li l-lig isir aktar attraenti u li jkun hemm koordinament fuq il-pożizzjonijiet komuni tagħhom. Tħoss li mhux attraenti biżżejjed il-lig? Ovvjament li għadu mhuwiex attraenti biżżejjed jekk tara lejn l-ammont ta' nies li jmorru l-istadium u l-interess li jattraj il-lig Malti, naħseb li jatfadlilna potenzjal meta tqis l-ammont ta' xogħol ta' effort li jintefa' fih. Naħseb li għandu jkun u jista' jkun u hekk ħajkun aktar attraenti.